Għanna mod pozittiv kif naslu għan tal-lawet żewġ poli differenti. Wieħed il-kreat u wieħed il-bniedem. Il-kreat u mill-ġdid ħammur għall-famużi argumenti skull li smajtuhom maħloqhomx hu mix-xejn kien ġa l-bniedem il-filosofu Griegi ġa Aristotli ġa bdej jitkellem b'dan it-tip tal-lingwaġġ u San Tomas ħadhom minn Aristotli u għaddew mill-filosofi Arab, ma partikoli fi Spanja, dak li konservawna il-filosofija Griega. Għalisma, jien nirriflettu biss fuq dak li nistgħu naraw. U ħarġ dan provi tal-eżistenza tagħna, issa meta tkun fuq provi f'dan ir-rigward, mhumiex provi għan niftehmu bħal meta naħdmu s-somom, jew provi fil-mod kif tifhmu mix-xjenza, something which is verifiable, imma something which is convincing. Li tista iva, hija fl-ambitu tal-loġika. Fl-ambitu tal-loġika. U qal mela ħan irriflettu fuq sempliment l-eżistenza. Pereżempju, dak kollu li jeżisti fid-dinja, sabiħ kemm hu sabiħ, ħajgħaddi, jgħaddi. Anke l-oġġett li għalina jidher li mhux jgħaddi qatt, ix-xjenza turina li jgħaddi. Issa jekk nibdew minn xi ħaġa li tgħaddi malajr sħaba, sabiħa, tgħaddi, fjura, sabiħa, tmut. Il-bniedem jgħaddi, imut. Anke l-istess blat nafu li ġie format u nafu li jibqa' jiddiżintegra ruħu u jispiċċa u jibda l-forma tiegħu. Issa jekk kollox jgħaddi u San Tomas qal mela kollox kontinġenti xi ħaġa li tgħaddi fisser li xi ħaġa li mhix neċessarja għax xi ħaġa li verament neċessarja fiha nifissha ma tistax tgħaddi għax hija neċessarja, trid tibqa' dejjem. Kollox l-esperjenza li qed nirriflettu fuq qed jgħaddi. Melanka d-dinja ħatgħaddi, melanka l-univers ħajgħaddi. Imma jekk dak kollu ħajgħaddi, imma qed narawh preżentement, irid tkun hemm xi ħaġa biex qed iżżomm dan kollu li ma tgħaddix. Li ma tgħaddix. U għalih kien prova biżejjed biex jgħid isma' dik hemm dik il-ħaġa meta kollox huwa kontinġenti, kollox jgħaddi. Jina għandi l-esperjenza dak li għaddi, għaliex f'moħħi għandi il-konċett ta' xi ħaġa li ma tgħaddix, li hija neċessarja. Issa l-unika ħaġa neċessarja hija dak li tagħmel dan kollu li għaddi possibbli li żommu fir-realtà, li kkawżatu. U San Tomas jgħid isma' dik il-ħaġa li kkawża dak kollu, dik il-ħaġa unika neċessarja hija dik li l-bniedem li l-bnedmin jisejħu Alla, qas jgħid dik hija Alla. U hija ta' ħames provi differenti. Kif kull ħaġa hija fil-moviment, minn kif kull ħaġa tiġi kkawżata minn ħaġa oħra. Il-kuntrast huwa dejjem fl-aħħar mill-aħħar bejn dan li qed jinbidel. Alla dak kollu li hu maqful fl-ambitu tal-kreat qiegħed jinbidel. Għax dak narawh b'għajnejna qed jinbidel. Ma dak li jiddependi fuq xi ħaġa li ma tinbidilx. U għalih kien prova biżejjed biex jgħid isma' għal dan u dak li l-bnedmin jsejħu għalla.